Il-Partit Nazzjonalista fetaħ minn ġdid l-uffiċċju fis-sub headquarters ta' Sannat wara xogħol ta' manutenzjoni li kien jeħtieġ li jsir fl-aħħar xhur. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek li fakkar fil-ħidma kbira li qed issir b'mod speċjali issa li ninsabu tlittiem biss il-bogħod minn żewġ elezzjonijiet importanti. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm fost l-oħrajn il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone, ix-Shadow Minister għal Alex Borg kif ukoll kandidati u membri tal-Kumitat Reġjonali. Ix-xogħol li sar ta' Sannat kien jinkludi tibdil tas-sistema tad-dawl, iż-żieda ta' dawl modern fis-sala li jirrispetta wkoll l-ambjent, sistema ġdida tas-sound ACs, kiesew xogħol ta' tibjid, railing ġdid fl-uffiċini, is-sala u l-entratura u anke xogħol fil-bitħa sabiex ikunu jistgħu jsiru attivitajiet fiha. Fil-jiem tal-elezzjoni l-Kumitat Reġjonali se jkun qed jassisti l-lawċin propju minn dan l-uffiċċju f'ta' Sannat.